L-Unjoni Ewropea uffiċjalment daħlet fis-seħħ il-ftehim ta' Pariġi dwar il-klima. Ftehim internazzjonali ta' COP21 ratifikat f'New York ix-xahar li għadda mill-Unjoni Ewropea li jistabbilixxi miżuri ta' tnaqqis fid-dijossidu tal-karbonju applikabbli mill-2020, bilan li żieda fit-temperatura globali medja tinżamm ferm inqas miż-żewġ gradi Celsius il fuq mill-livelli pre-industrijali. Fi Brussell dan il-pass storiku kien iċċelebrat bil-bini tal-Kummissjoni Ewropea Berlimon inxtegħlet aħdar biex kull min jgħaddi minn quddiemu jiftakar fl-impenn Ewropew f'din il-ġrieda. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea li jinkarigat mill-Unjoni tal-Enerġija Maros Sefcovic sostna li l-implimentazzjoni ta' ftehim tal-kalibru tal-ftehim ta' Pariġi finqas minn sena mill-adozzjoni tiegħu tagħti messaġġ ċar. Id-dinja tħoss sens turġenza biex tindirizza t-tibdil fil-klima u li ma jisir xejn m'għadix għażla. Iktar kmini din il-ġimgħa pajjiżna nieda konsultazzjoni għal pjan nazzjonali biex jinstab l-aħjar mod kif Malta tiġġenera 10% tal-enerġija minn sorsi rinnovabbli sal 2020. Fil-passat kien maħsub li pajjiżna jista' juża l-enerġija mir-rieħ, iżda fid-dawn l-applikazzjonijiet tal-wind farms fil-baħar ma ġewx approvati mill-awtorità tal-Ippjanar fil-waqt li sorsi t-enerġija mir-rieħ fuq l-art kienu se jwasslu għal tħassib ambjentali u soċjali, issa pajjiżna dawwar ħarstu lejn l-enerġija tax-xemx. L-Unjoni Ewropea lesta li tipprovdi aċċess għall-finanzi għall-pajjiżi li qed jiżviluppaw u tgħinhom jiksbu l-ħiliet meħtieġa biex jimplementaw il-pjanijiet domestiċi għat-tibdil fil-klima. Fil-fatt l-Unjoni u l-Membri Stati qed jipprovdu madwar terz mill-kontribuzzjonijiet finanzjarji pubbliċi disponibbli għal dawn il-pajjiżi biex jieħdu azzjoni huma wkoll kontra t-tibdil fil-klima biex b'hekk il-ftehim ta' COP21 iħalli riżultati tanġibbli. L-implimentazzjoni tal-ftehim ta' Pariġi sar ftit jiem qabel il-konferenza dwar il-klima tal-ġnus magħquda li se ssir f'Marrakesh il-Marokk, COP22, li għandha l-għan il-turi kif il-pajjiżi qegħdin verament jeqilbu għall-ekonomija b'livell baxx emissjonijiet tal-karbonju. Pass li jista' jservi ta' katalista għal tibdiliet oħra fil-pjanijiet tal-enerġija internazzjonali.